U mit-triq rnella, kombina li jablin. Incidentalment, l-ewwel triq tagħna jisu xettini version li bdejnieh kien propju mill-Karkara mentri Irnella u dal-bniedem li ħanintaqgħu miegħu illum kien qiegħni fir-riċerka kollha dak il-programm. Nisperu se jkun l-aħħar wieħed mela. Issa naraw, nistennew u naraw. Ma kellha hi żgur ta' triq Rinella kienet. Right. Senjura. Aħna dan, wasanna. Flimkien. 1, 2. Taf nibża noborxilu daw Dak għalhekk dik bl-strikers. All right. Mhux ħażin grazzi. Iva, smajtkom. Għajdinna. Dan hu dak li tagħna l-informazzjoni għal wieħed mill-aktar features li qatt meċċa li kienu 10 affarijiet li ma tafux dwar il-Karkara. Ekku. Ġifieri m'hemmx nifverifikaw. Kif dan? Mhux ħażin grazzi, nirringrazzjakom tal-li ġejtu. Dak kif fuq il-Karkara? Dak innaqra. X'għandek partikolari li nistgħu ngħidulek kif fis-sabbi u Karkara jgħidilna xi ħaġa. Fuq il-Kalkara l-iktar ħaġa naħseb inħobb nagħmel hija nirriċerka, l-ħin kollu nirriċerka l-affarijiet, aneddoti interessanti, affarijiet storiċi, hekk għax jogħġbuni ħafna. Xi ħaġa strambek bum għal-volo. Hemm ħafna affarijiet. Li l-Kalkara pereżempju kienet l-uniku post f'Malta waqt it-tieni gwerra dinjija tilfet mhux biss il-Knisja mal-varet titolari b'kollox. Kienet xi ħaġa. U ma ċamiltu? Erġajna bdejna kollox mill-bidu, mhux jien missirijietna. Mela aħna naf kif naħdmu minn hawn nimxu għal post li huwa importanti għalik. Mela mmorru fl-ewwel post. Eżattament. Iġbed il-bib warajk, mhux Mela. Għafali għandhom fejx dwar? Ejja. Tlaqna. Gwidana. Pjazza Sagra Familja, għax kont għadlek id-de, le, xed fissara lik di? Hija pjazza interessanti minħabba l-fatt li jiena nagħti semi u dejjem ta' semi f'ħafna qdiet volontari. Waħda minnhom hija l-Gażin tal-Banda Sagra Familja nisab eżatt warajna fil-fatt, imma f'din il-pjazza sindan għandi ħafna memorji. Il-Festa tal-Kalkara magħmula minn żewġ banet differenti u żewġ banet li jagħtu ħafna semhom biex fil-fatt ikun hawn parteċipazzjoni kbira. U jiena sintendi dejjem kont ma' parti differenti li għal-Banda Sagra Familja f'dal każ fil-fatt għamilt 15-il sena sħaħ segretarju fiha. U hawnhekk f'din il-pjazza fil-fatt kienu jseħħu nistgħu ngħidu l-iktar mument importanti. Mhux biss matul il-festa matul is-sena kollha. Min jaf kemm il-darba fil-fatt ħadd sem, ikliet, attivitajiet kbar. Min kollox li tista' timmaġina, imma mhux biss. Fil-pjazza min jaf kemm saru il-jieli twal għaddejjin, pereżempju naħdmu fuq proġetti partikolari tal-armar, pereżempju li huma relatati mal-festa. Jiena safina fin niftakar xagħti jgħid li hawnhekk titla' xi tip ta' stat. Iva iktar il-fuq, fil-fatt titla' l-istatwa tas-Sagra Familja. Imbagħad lejlet il-festa titla' il-Malta Rebra ħan-naħa l-oħra. Hawnhekk hekk maqsum mal-Festa tal-Kalkara, kun interessanti. Il-pjazza minn nfisha għaw żewġ monumenti. Ekku. Wieħed minnhom sibtu għal Lorenz Gonzi ma' Lorenz Gonzi. Ekku. Lorenzo Gonzi li kien surmast fil-fatt. Huwa parti isbuħija li tapprezza. U dak x'inhu dak? Dak huwa l-monument tal-gwerra fil-fatt li hemm hemmhekk, tal-vittmi tal-gwerra x'fil-Kalkara. Ħafna u mietu diversi u fil-fatt ftit waraħ hemmhekk kien hemm shelter u mietu diversi nies ġo fih. Fil-fatt il-pjazza nista' nsejħilha bħala Belvedere. Minħabba l-fatt daħtek li tara faċċata eżatti. Fil-fatt għalhekk kienu jsiru ħafna għadhom isiru diversi attivitajiet hawnhekk dil-pjazza u mhux biss kif qed ngħidlek, jiġifieri il-jieli ġranet sħaħ kulħadd jaħdem għaddej. Dan kien ħajkollu naqtalek. Ekku. Tlaqna. Naf li tajt u naf li taf tajt u interessanti li tajt. Ninsabu issa qudiem il-Knisja tal-Kalkara li min jaf x'għandek biha. Inta mittaw. Iva mela tammittaw fix-xahar ta' Marzu, fix-xahar ta' San Giuseppe, ġifieri, u ftit żgħira kburi tammittaw. Da x'kien. Imma mbagħad tlaqt minn hawn RJJ. Fil-fatt qatt ma kont noqgħotaw meta kont żgħir. Ommi u missieri tnejn kienu jgħixu hawnhekk, kienu minn hawnhekk. U meta żewġ huma sfortunatament dak iż-żmien ma tantx kien hawn postijiet fejn wieħed jgħix fil-Kalkara, dejjem kien dak ir-raħal żgħir. U fil-fatt kienu spiċċaw jgħixu Santa Luċija fejn għadhom jgħixu sal-lum il-ġurnata u jiena il-trobbija tfulija tiegħi għamilta hemm. Imma b'deċiżjoni tagħhom stess tammitta hawnhekk, probabbilment kienu jafu li se nkun miġbut naqra mhux ħażin law. Kienu jafu x'inhu ma jagħmlu. Eżattament, għax fil-fatt nista' ngħid kien it-tfulija tiegħi u meta komplejt nikber eċetera dejjem bqajt niġi law il-ħin kollu prattikament.
U wassalni biex għamil diversi affarijiet, jiġi f'din il-Knisja, nista' ngħid li ta' 14-il sena pereżempju, spiċċajt tħall fil-Fratellanza ta' San Giuseppe għax dejjem iffissat. 14. Dejjem iffissat minn ta' kont għadni żgħir. Li rrid nidħol f'din il-Fratellanza ta' San Giuseppe u niftakar. Kelli fratellanzi ta' 14 imma mhux hekk kienu. Mhux hekk nista' naħseb. Imma jiena f'dak iż-żmien niftakar kelli din l-idea li rrid nidħol Fratel ta' San Giuseppe għax xtaq dejjem nakkumpanja f'din il-purċissjoni tal-festa u spiċċajt minn dak iż-żmien nista' ngħid li kienet xewqat jiem meta kont għadni żgħir, spiċċajt dak iż-żmien li għafirlu kont nakellimna d-Dun Spir u dħalt ta' 14-il sena. U minn hemm mbagħad komplejt dejjem għaddej fil-parroċċa ġifieri f'affarijiet li għandhom x'jaqsmu kemm mal-arkivju parrokjali, r-riċerka, sallum il-ġurnata ġifieri għadni nagħti semi ġifieri f'diversi affarijiet. U bħala il-post ħanejdu hekk il-Knisja tal-lokalità li dejjem normalment hija ċentru ta' fejn isiru ħafna attivitajiet ħanejdu hekk. Dejjem hekk kienet anke l-Knisja tal-Kalkara li dejjem rajta bħala dak il-post li dejjem attendejt għalih il-qalb prattikament eżattament. Għandha qalba kbira u minna u ħattina kedda imma wettit. Amorru sal-bajja tal-Irnella. Ekku. Infakrukom biex tafsu like u share fuq il-paġna tal-Infrastructure Malta ħalli tkomplu segwu mhux da biss anka oħrajn li forsi missjajtu. Dan kien ġibtna sunset kważi nistgħu ngħidu. Il-bajja tar-Rnella. Ekku. Omejta u fajtek. Naħseb ftit. Iva, hawnhekk fil-fatt jiena in-nannu tiegħi kien joqgħod ftit passi il fuq minn din il-bajja fil-fatt. U allura nista' ngħid li din il-bajja għandha ħafna memorji sbieħ. Kemm ta' meta kont tifel żgħir mal-ġenituri, konna niġu hawnhekk kemm il-darba x'viċin sintendi u tom. U anke ma' diversi ħbieb sintendi x'min naf kemm il-darba ġejna hawnhekk bil-barbecues. Hija bajja ħelwa, hija bajja sabiħa u nista' ngħid li fiha ftit minn kollox indejjem hekk ngħid għandek parti fejn hemm ir-ramel, parti fejn hemm il-konkos u parti fejn hemm il-blat. Magħrufin anke bl-ismijiet ta' ġifieri. Sabiħ tagħha wkoll imdawra b'affarijiet vera sbieħ, ġifieri hemm il-fortizza li tintuża l-film sen fuq u għandek il-forti rikaz li fuq naħa, għandek il-binja ta' bigi kollha dak li kien eksper navali naħa l-oħra ġifieri minna nifisha bajja interessanti xi 500 sen ilu kienet magħrufa għall-lawm. Edha miktuba mniżla ġifieri li bajja għall-lawm u baqgħet għaddejja. Għad tissir iktar bajja ramlija suppost. Nisperaw. Iktar famuża għall-lawm. Nisperaw għax fil-fatt jekk wieħed jiġi hawnhekk fi żmien tas-sajf nista' ngħid laqas ikollok fejn toqgħod tant ikun hawn nies għax jiġu ħafna nies hawnhekk minn kollox ikun hawn. Bid-dajjes, minn kollox barbecues, kif qed ngħid, ġifieri hija post tal-familji fil-verità. Dan kien dejjem nammerak bir-romantiċiżmu li titkellem fuq dan. Kalkara, grazzi tal-li dawwartna dawra mill-lajnej u mill-moħħ intelligenti ħafna u informat ukoll. Grazzi, b'umiltà, grazzi ħafna tal-opportunità li tajtuni anzi dwar il-Kalkara. Femni aħna meta nsemmu l-Kalkara dejjem inti ġibna. Grazzi ħafna.